Il-Kamra tal-Kummerċ Awċija laqgħet b'mod pożittiv il-proposta mħabbra mill-Prim Ministru għan-negozji Awċin li b'regola negozju f'Għawdex għandu jkollu żieda ta' 10% fuq kull inċentiv. Il-Kap Eżekuttiv tal-istess Kamra Daniel Borch qal kif jekk implementata din il-proposta se tkompli tixpruna iżjed li negozju Awċi, eventwalment titkabbir f'Għawdex ikollu effetti aħjar. Din il-proposta nilqgħuha b'mod tajjeb. Wieħed minn l-iktar fatturi li dejjem saħqet fuqhom il-Kamra ta' Negozju għal Għawdex hija li tajjeb ikunu l-dawk l-inċentivi li huma offruti fuq livell nazzjonali dejjem ikollhom l-impatt iktar pożittiv fuq Għawdex. Din tal-10% iktar jekk implementata tgħin żgur li negozji Awċin biex jibbenefikaw iktar minn dawn l-iskemi. Daniel Borch qal li dan l-inċentiv ta' 10% negozji Awċin jagħmel tajjeb għall-isfidi li jkollhom in-negozji fil-Gżira ta' Tliet Għoljiet. U nisqu għax din hija l-esperjenza tagħna li kumpanija Għawdex dejjem ikollha kost ikbar minħabba diversi fatturi da stabilita hawnhekk għandek dejjem il-kost ta' traġitt, kost mhux biss fi fuels u affarijiet oħrajn. Imma wkoll il-ħin li wieħed jiddedika biex jaqsam biex niżżewġ gżejjer. Il-fatt li inti tirrikonoxxi dan l-impatt billi tagħti isek threshold iktar pożittiv għal dawk in-negozji li jiġu stabiliti f'Għawdex jgħin biex inaqqas jew itaffi mill-pis li jkollhom dawn in-negozji. Borch tem jgħid li dan l-inċentiv ukoll se jagħti iżjed inċentiv lil dawk kollha li jridu jiftħu negozju f'Għawdex jew inkella jirrilokaw fil-Gżira Awċija. Is-sibt filgħaxija meta kien f'Għawdex il-Prim Ministru mhux biss ħabbar li b'regola l-inċentivi għan negozji Awċin għandhom ikunu ta' 10% iżjed iżda sostna wkoll li jrid jibqa' jara li r-rata ta' tkabbir ekonomiku f'Għawdex tibqa' tisboq dik ta' Malta.